L-iżviluppi riċenti li seħħew fil-Mediterran u s-sitwazzjoni fil-Libja kienu fuq nett tal-aġenda flaqa li l-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Evariste Bartolo kellu mas-Segretarju tal-Istat għall-Affarijiet Ewropej għall-Franza Clement Boone. It-taħdidiet iffukaw ukoll fuq il-ħidma tal-Presidenza Franċiża tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea li jmiss, biż-żewġ ministri jenfasizzaw l-importanza tas-Summit Unjoni Ewropea Afrika li se jsir fi frar li ġej. Iż-żewġ naħat qablu li sħobbija mal-pajjiżi Afrikani dwar l-iżviluppu u l-opportunitajiet ekonomiċi hija importanti. Hawn issemmit il-Libja u l-bżonn li l-Ewropa taħdem ma' dan il-pajjiż li se jkollu elezzjoni għal gvern ġdid aktar tard dan ix-xahar. Il-Ministru Evariste Bartolo enfasizza fuq il-bżonn li pajjiżna jkollu għajnuna mill-Unjoni Ewropea f'dak li għandu x'jaqsam ma' provvista ta' mediċina tajba wara l-impatt ta' Brexit. Il-Ministru Bartolo tkellem dwar il-ħtieġa li jkun hemm koordinazzjoni strateġika bejn l-Istati membri dwar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Il-bżonn li jieħdu bis-serjetà l-għajnuna u s-solidarjetà li jridu jtuna fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. U li meta nitkellmu fuq il-futur tal-Ewropa importanti li anke pajjiżi żgħar bħalna jibqa' jkollhom sehem importanti ħafna fit-teħid tad-deċiżjonijiet. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Franċiż għall-Affarijiet Ewropej spjega li huwa importanti li ż-żewġ pajjiżi jaħdmu id fit biex jelbu sfidi kbar li qed taffaċċja l-Ewropa. Fight social dumping on migration, on European defense and security, on the relation to our Mediterranean partners and African countries. We also work very closely with Malta, solving or trying to address the crisis as we see now still in Libya. Għal din il-laqa attenda wkoll is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzozzo-Pardi. Intant il-Prim Ministru Malti Robert Abela iltaqgħu wkoll mas-Segretarju Franċiż f'laqa ġewwa l-Berġa ta' Kastilja.